naqraw minn vers 10. Għax daw kollha li huma mill-lopri tal-liġi jinsabu taħt saħta għax hu miktub misħud kull min ma jibqax fil-ħwejjeġ kollha miktubin fi ktieb il-liġi ħalli jagħmilhom. Issa jidher ċar illi ħadd mhu ġustifikat quddiem Alla bil-liġi għax il-ġust se jgħix bil-fidi. Imma l-liġi mhix ġejja mill-fidi, għal kuntrarju, min jagħmilhom se jgħix bihom. Kristu fdiena mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina. Għax hu miktub misħud kull min hu imdendel ma' siġra. Sabiex f'Ġesu Kristu l-barka ta' Abraham tiġi għand il-ġentili. Sabiex nirċievu l-Ispiritu Mwiegħed permezz tal-fidi. Amen. Kieku ikollok tosserva l-liġi kollha kompletament bla nuqqas u dejjem matul omrok kollu, issalva bija. Però kif ngħidu aħna l-Maltin u għajdu miegħi kieku waqa' u kisser siju. Sabiħa kieku. Fatt il-Bibja tajt illi kieku l-ġustifikazzjoni tista' tiġi mill-liġi. Kienet tkun mill-liġi. Alla kien jiffranka l-ibnu dik id-batija u l-umiljazzjoni kollha u konna prattikament insalvaw lil nfusna bl-ubbidjenza tagħna. Però din mhix ir-realtà. Ir-realtà hija li bħala bnedmin imwaqqaf id-dnub, bnedmin indenji, rebellużi kontra Alla, ma hemm ebda tama fina nfusna. Il-liġi tixlina, takkużana li aħna irribellajna kontra Alla, il-ħalliq twajjeb tagħna, ħadnija kontrih, offendejnieh, insultajnieh, bl-imġiba tagħna, bid-diskors tagħna, bil-ħsibijiet tagħna, bit-traskuraġni tagħna milli nagħmlu t-tajjeb. Vers 10 jgħidilna li dawk kollha li huma mill-lopri tal-liġi jinsabu taħt saħta. Jridu naħdu bis-serjetà din. Il-Bibja qed titkellem b'lingwaġġ ħanidu goff. Illi dawk in-nies li jaħsbu illi jistgħu isalvaw lil nfushom bl-lopri tal-liġi billi jobdu l-liġi jinsabu attwalment u realment taħt saħta. Il-liġi tbierkek jekk tobdija. Jekk ma tobdijiex tisħtek. Turik il-ħtija bħalma dalodu għaxxart il-leħja. Qudiem xiex taħsbu li għaxxarta qudiem ħajt jew qudiem mera. Qudiem mera biex nkun naf fejn wasalt u ma naqtax wiċċi, il-mera turik. Ix-xogħol tal-mera huwa biss illi turik. Turik ir-realtà. U l-istess ħaġa l-liġi talla. L-liġi talla turik it-tiċpis, il-korruzzjoni tiegħek, il-ħmieġ tiegħek, mhux biss wiċċek, il-persuna kollha tiegħek. Però ma tistax tnadfek. U li tkun taħt il-liġi ifisser li inti b'delużjoni kbira taħseb illi tista' tasal il-ġenna bl-isforzi tiegħek. Billi inti tagħmel it-tajjeb jew almenu parzjalment. Parzjalment ħafna nies hekk jirraġunaw. Ġesu mitalina għamel parti tiegħu, issa jien qed nagħmel parti tiegħu. Allura dawn iż-żewġ fatturi naġġnuhom flimkien u minnhom toħroġ is-salvazzjoni tagħna. Però din hija delużjoni, dan huwa erq il għaliex jekk xejn id-dnub iqarraq bina, id-dnub ma jħallinix nirraġunaw sewwa. Id-dnub iċajprinna il-fema tagħna. U aħna konna fis-sens li konna pereżempju naħsbu jew hemm nies illi jaħsbu illi sew żommu għal-liġi tagħna. Dawna insejħulhom Pelaġjani illi fi żmien fis-seklu 5 kien hemm dan il-patri Brittaniku jismu Pelagju u snin ta' Epona ħada kontri ħaġa Pelagju kien jgħid illi meta trid
u kemm trid tista' tobdiha l-liġi tal-Alla. U Stin għallu le ma nistgħux nobduha mingħajr il-grazzja tal-Alla. Mingħajr grazzja tal-Alla. Ħafna nies għadhom sal-lum jaħsbu li jistgħu jżommu l-liġi tal-Alla bil-ħila tagħhom. Delużjoni oħra hija li l-liġi tindirizza biss l-imġiba esterna. Illi taħseb illi għax il-liġi tajt la toqtolx, la tiżnix, la tikdibx, huma biss il-ħwejjeġ li jidhru minn barra. Il-liġi tindirizza wkoll il-motivi tal-qalb, l-intenzjoni għalfejn qed tagħmel dik il-ħaġa. Tajt karità, imma għalfejn għamiltha biex terħelu man-nies u jifaħruk, jew għax vera tħobb il-proxmu tiegħek. Liġi tinfet sal-intenzjoni tal-qalb. Delużjoni oħra hija li Alla jibbilanċja it-tajjeb tagħna mal-ħażen tagħna. Isu għandu miżien, jien hekk kont nemmen. Alla għandu miżien u dejjem kienu jgħiduli għamel it-tajjeb ħalli fl-aħħar fil-ġudizzju il-keffa tat-tajjeb teleb il-keffa tal-ħażen. Dija delużjoni. Din hija tant hija delużjoni li jekk jiena ngħidlek illi jekk xi ħadd joqtol u jidher l-qorti jista' jirraġuna mal-imħallef isma' jiena għamilt ħafna tajjeb u tajt il-karità u għandi familja tal-miġbura. L-imħallef x'ħajdlu xorta qtilt. Delużjoni oħra hija li d-dnubiet magħmula fil-passat u żminilu dawk jintasew. Dak jintasew. U ma nafux li Alla għandu l-kodba fil-ġudizzju se jinfetħu l-kodba. Mhux għax Alla għandu bżonn jirrekordja għax jinsa, ma biex jurina li kull ma nagħmlu u jaf bih. Jista' jgħaddi ħafna żmien, però iż-żmien, il-modijiet taż-żmien ma tħassarx id-dnubiet tagħna kif jaħsbu ħafna nies. Delużjoni oħra hija li jekk id-dnub ma jweġġa' l-ħadd ma jimpurtax. Popolari ħafna llum dina, popolari ħafna llum. Jekk id-dnub ma jweġġa' l-ħadd, però qed tinsa li d-dnub joffendi u jinsulta lil Alla l-imbierek illi ħalqek u għamlek. Sa dawk li huma taħt il-liġi ġi n-nies li mhumiex salvati, li m'għandhom ebda relazzjoni ma' Kristu, jinsabu taħt is-saħta. Għaliex għax qegħdin jippruvaw jgħixu bil-ħsieb biex isalvaw bil-liġi meta il-ħaġa hija impossibbli. Kif għadna fil-bidu kieku waqgħu kisersiju. Hija xi ħaġa l-ubbidjenza perfetta fil-ħsieb, fid-diskors u fl-emil hija ideal qudiemna però ma stawx nilħuh. Ma stawx nilħuh. Meta Ġesu jgħidilna kunu intom perfetti bħalma missierkom fis-smewt huwa perfett, qed jgħidilna x'inhu l-istandard divin li rridu nimmiraw lejh, però nafu illi aħna ma nistgħux nilħuh. Meta l-Ġudajjisti fi żmien l-Apostli pruvaw jirraġunaw u jgħalmu illi rridu nagħmlu ċirkonċiżjoni, rridu nobdu l-liġi ta' Mosè biex insalvaw bija, qabes l-Apostlu Pietru u qalilhom issa mela għaliex iġġarbu l-Alla billi tqedu madmat fuqhom id-dixxipli li la missirietna u laqqas aħna ma konna nifilħu nġorruh. Meta taħseb jew anke tgħallem illi biex issalva tittob dil-liġi qed tpoġġi madmat fuqek innifsek illi ma tistax iġġorru. Ma tistax iġġorru. Immaġina raġel miexi fuq ħabel stirat, għandek ħabel stirat minn naħa għall-oħra tas-sur. Kemm il-pass fals irid jieħu biex jiffonda l-isfel? 100? 20? Kemm? Wieħed. U jkun għamel disastru sħiħ. Il-ġadbu hekk jirraġuna jgħidilna li kull min iżomm il-liġi kollha. Isma' iżomm il-liġi kollha. Imma mbagħad totor f'punt wieħed titfixkel fik mandament wieħed biss. Int sirt kolpevoli ta' kollox. Sirt ħati li ksirt il-liġi.
Għax dak li jgħid tikkommettix adulterju qal ukoll toqtolx. Issa jekk int ma tikkommettix adulterju, però mbagħad toqtol, sirt trasgressur tal-liġi. X'inhu trasgressur? Wieħed aħna nafu li Alla poġġa parametri madwarna. Sa hawnhekk tistgħu taslu tmorrux oltre minn hekk li l-ġenituri tagħna x'qalilhom fil-bidu. Mis-siġar kollha tal-ġnien tistgħu tieklu, mis-siġar tan-nofs tat-tarif tat-tajb u l-ħażin. Tiklux minnha. Poġġielhom parametri. U aħna biżna dak il-parametru. U naqbżuh kontinwament. U allura il-għada tagħna hija waħda skabruża. Għada imwera illi rridu nirrealizzaw l-ewwel ħaġa li ma nistgħux insalvaw nafusna, mhux tal-li jekk tal-li ninsabu taħt saħta. Għax il-liġi meta ma tobdijiex tisħtek. Turik bħala ħati. Darba Ġesu kellu konverzazzjoni ma' raġel jew żagħżugħ għani u wara spiċċat il-konverzazzjoni bejniethom da żagħżugħ telaqlem ħosbien u il-disċipli Ġesu dar fuq id-disċiplu qalilhom huwa eħfef illi jgħaddi ġemel minn għajn tal-abra milli raġel sinjur jidħol fis-salt ta' smawiet. U id-disċipli sinsemgħu hekk dibelħu, staġbu eċċessivament u qalu mela min jista' jkun salvat? Min jista' jkun salvat? Il għaliex wieħed sinjur u avvantaġġjat. Aħna bil-Malti ngħidu bil-flus tagħmel triq fil-baħar. Ma tistax tagħmel triq twassal għall-ġenna bil-flus. Is-sinjur avvantaġġjat għandu ħafna risorsi, għandu ħafna għajnuniet u xorta waħda Ġesu jgħid illi jgħid għal bnedmin dan huwa impossibbli. Is-salvazzjoni għalina bnedmin hija possibbli. Ma nistgħux insalvaw lil nafusna. Imma l-Alla kollox possibbli, dik għat-tama tagħna. Għal-Alla kollox possibbli. U Alla infatti ħadem is-salvazzjoni tagħna. Ħadem is-salvazzjoni tagħna. L-aħwa meta Pawli jgħidilna illi dawk kollha li huma mill-opri tal-liġi, ġifi għandhom din mentalità li jekk jgħixu tajjeb salvaw, jimmeritaw il-ġenna, jinsabu taħt saħta. Attualment jinsabu taħt saħta. Għaliex? Biċċa poezija bl-Ingliż li btal-Malti u anke bir-rima wkoll ġi supposto ġobkom. Ara xtajt. Iġri tgħid lill-liġi. Ħadd iskonta d-dejn iżda l-attini saħħa u laqqas riġlejn. Il-Vanġelu b'aħbar aħjar jiġini. Jgħid l-intir il-fuq u l-ġwiena jagħtini. Il-liġi sempliċement turik, xint u few wasalt. Maħmuġ, korrot, ħati, ħaqek il-kastik, ħaqek l-infern. Imma l-Vanġelu b'aħbar aħjar jiġini, jgħid l-intir il-fuq u l-ġwiena jagħtini. Il-Vanġelu attwalment jirrikonċiljana mal-Alla. Irridu nkunu assolutament konvinti illi bil-liġi, billi nagħmlu aħna, bit-tab li nagħmlu aħna, ma nistawx nkunu ġustifikati qudiem Alla. Ma nistawx illi Alla jodna bħala ġusti bit-tjieba personali tagħna. Fatti Pawli kompli jgħid. Illi misħud kull min ma jibqax fil-ħwejġ kollha miktubin fil-ktib tal-liġi ħalli jagħmilhom. Dik hija s-saħta. Meta inti tfalli milli tobdi perfettament, tinsab taħt saħta. Issa jidher ċar illi ħadd mhu ġustifikat quddiem Alla bil-liġi għax il-ġust se jgħix bil-fidi. Ninnotaw li Pawlu hawnhekk qiegħed jikkwota mit-Testament il-Qadim. Wieħed mill-profeti jismu Ħabakuk fejn jgħid il-ġust se jgħix bil-fidi. U Pawlu jagħmel hekk jikkwota lil Ħabakuk biex żgur ma nissuspettawx illi qiegħed jivvinta da Pawlu xi moda ġdida ta' salvazzjoni. Jew li qed jintroduċi xi metodu ġdid ta' salvazzjoni. Kif għadna l-ħad darba, Alla għandu salvazzjoni waħda l-istess għal kulħadd. Tajjeb?
Wallu meta jkwota l-Ħabakuk, Pawlu qiegħed jiċċertifikalna li dak li qed jgħallem jaqbel ma dak li qalu l-profeti fl-antik. Il-ġust jgħix bil-fidi. Mhux il-ġust jgħix bil-fidi u bl-opri tiegħu. Tiftakrom il-kwotazzjonijiet mill-katekizmi kattoliċi tal-ġimgħa l-oħra? Illi l-osservanza tal-liġi tal-Alla hija neċessarja salvazzjoni, Pawlu jgħid la. Pawlu jgħid la. Il-ġust se jgħix bil-fidi. U allura naraw li hawnhekk għandna kontrast qawwi, żewġ modi ta' salvazzjoni. Tajjeb? Għandna il-mod wieħed ħansejħulu teoretiku. Jiġifieri, jekk inti jirnexxielek tobdi il-liġi tal-Alla mit-tnissil tiegħek f'ġuf ommok sakemm tieħu l-aħħar nifs ta' ħajtek u tobdija perfettament bla ebda nuqqas b'motivi tajba biex tonora lill-Alla bħala espressjoni tal-mħabba tiegħek lejn il-proxmu tiegħek. Inti ssalva bija. Beda kwa mod teoretiku fir-realtà ma jaħdimx. L-ieħor huwa attwali. Mela, l-liġi qed tgħidilna obdi minnek innifsek u tgħix. Il-Vanġelu qed jgħidilna afda fi Kristu u tgħix. X'differenza? Differenza. Waħda qed tgħidilna ħarsu lejkom infuskom u waraw x'tistgħu tipproduċu tieba biex tippreżentawha lill-Alla. U li qed tgħidilna tħarsux lejkom infuskom, ħarsu lejn Kristu, mislub fuq is-salib. Afda fi Kristu u tgħix. Pawlu jqabbel dawn iż-żewġ metodi fir-Rumani 10 fejn jgħid illi Mose jikteb dwar il-ġustizzja bbażata fuq il-liġi. Jiġifieri li tkun sewwa Alla billi tobdi l-liġi. X'jgħid? Illi l-bniedem li jagħmilha se jgħix biha. Jekk jidhirlek illi inti tajjeb biżżejjed illi tista' tagħmel l-almu tiegħek, għamilha, ipprova. Imma l-ġustizzja imsejsa fuq il-fidi tgħidlek. Tgħidx f'qalbek min se jitla' fis-sema. Jiġifieri biex iniżżel Kristu jew min se jinżel fl-abbiss. Jiġifieri biex itella Kristu mill-imwiet. Il-fidi ma qed titlob xejn minnha. Il-fidi qed tgħidilna ħarsu il-barra minn konfuskom. Infatti konna aħna li niżżilnieh il-Kristu mis-sema? Konna aħna li tallajnieh lura mill-qabar? Le. Dak huwa l-emil talla favur tagħna. Di differenza. Il-liġi qed tgħidlek għamel int. Il-fidi qed tagħmel qed tgħidlek ħares lejn Kristu biex tgħix. Xi tgħid il-fidi? Il-kelma jaqribek fuq fommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi illi qegħdin nipproklamaw jew li qegħdin inxandru. Jekk inti tistqar b'fommok li Ġesu wassit u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti tkun salvat. Mela x'qed tgħidilna l-Bibja? Illi minn barra u minn ġewwa il-qalb u l-fomm idu jkun jaqblu flimkien illi Ġesu ta' ħajtu għalina u Alla qajmu mill-imwiet. Jekk sinċerament u ġenwinament nemnu illi jekk ġara u ġara propjament għal kastijaj. Alla għamel dan għalija. Bħalma jgħid l-Apostol Pawlu jiena salb ma' Kristu ma dokol jinnejx ma mhux jien, Kristu jgħix fija u l-ħajl li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħab lili u tagħlilu nnifsu għalija. Inti tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fomm wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Mela, il-żewġ metodi huma ċari qudiemna. Il-liġi qed tgħidilna għamel u tgħix, il-fidi qed tgħidilna ħares lejn Kristu u mhux lejn innifsek. Ħadd ma jista' jitla' mas-sellum tal-liġi ħasejħulu hekk illi inti qiegħed skaluna tiela biex tipprova tavvanza, tipprova tilħaq l-Alla. Ħadd ma jista' jitla' mas-sellum tal-fidi floli biżżejjed biex jilħaq il-ġenna. X'inkun qegħdin nagħmlu? Inkun qegħdin bħalli kieku inti għandek dejn ta' €1,000,000
barra minn fuqna. Ma jridu għandek dejn ta' €1,000,000 u jidirlek illi jekk inti tħallas lura ċentesmu fix-xahar, dak id-dejn xi darba se tiskontaħ. Ma dik is-sitwazzjoni. Dik is-sitwazzjoni. Hija impossibbli. U frattant, nitkellem għalija nnifsi. Jiena kont darba ardit biżżejjed, arroganti biżżejjed, gburi biżżejjed biex naħseb illi iva nista' bl-emil tajjeb tiegħi nirbaħ il-ġenna. U naħseb jiena ħafna minnkom hekk ukoll kontu. X'delużjoni u x'vera. X'ingann spiritwali ninsabu maqbudin fih Alla illi kapaċi jillumina, kapaċi dawwa l-qalb biex flok ma inħarsu lejn nfusna, inħarsu lejn is-Salvatur illi niżel mis-sema. Dinja t-tama tagħna, il-Salvatur niżel mis-sema biex jerfana leħ, mhux aħna li rridu nitilgħu bil-ħira tagħna. Jgħidu l-bniedem tela sa fuq il-qamar u raġiġi lura. Vera? Imma il-ġenna jeżżet il-bot minn hekk. Is-Salvatur niżel mill-ġenna biex jerfana lejh. Fatti hemm saying antik ħafna, Atanasju qalu binalla sar bin il-bniedem biex u lit il-bnedmin isiru lit Alla. Kemm sabiħa dilu. Binalla sar bin il-bniedem li mexa fostna u Ġesu kien jirreferi għalih innifsu bin il-bniedem. Bin il-bniedem ma għandux fejn mitrasu. Mux bħal volpi u bħal tjur tal-ajru għandhom il-bejtiet tagħhom. Bin il-bniedem sar umilja li nifsu għal-livell tagħna biex u lit il-bnedmin isiru lit Alla. Smajni għadha l-għodu li aħna ma konniex denji. Imma din hija l-espressjoni tal-mħabba tal-Alla. Il-liġi u l-fidi ma jitħaltux fl-imkien bħala metodu ta' salvazzjoni, ma jitħaltux fl-imkien. Dan huwa l-żbal tal-Galatin. Pawlu għalhekk kiteba dil-litra. U għedin pass nimxu mar-raġunament tiegħu biex jikkonvinċina u iħajjarna nniżlu l-eruq tagħna u nkunu mibnija fuq Kristu waħdu. Kristu waħdu. Mhux x'għamel Kristu u x'nagħmel jien. X'għamel Kristu waħdu. Allura rridu nażlu. Jew tgħix b'emilek, jew tgħix bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Id-deċiżjoni tiegħi għamilta. Qatt mu ħed dispiċini minnha, naf li d-deċiżjoni tajba, illa Ġesu qal li mi jibni daru fuq il-blata jista' jiġi l-arar u jonfħu l-irwiefen dik id-dam xata. Jidher ċar illi ħadd mhu ġustifikat quddiem Alla bil-liġi għax il-ġust se jgħix bil-fidi. Imma l-liġi mhix ġejja mill-fidi. Ma għandhomx x'jaqsmu flimkien, ma tistax tħallathom flimkien. Al kontrarju, min jagħmilhom se jgħix bihom. Issa, tipprova tagħmel il-liġi ma jirnexxilekx u l-liġi turik il-ħtija tiegħek u tagħmel konxu li tinsab taħt is-saħta ta' Alla. Imma notaw issa vers 13. Kristu fdiena mis-saħta tal-liġi. Kristu fdiena mis-saħta tal-liġi. Xi tfisser tifdi tixtri lura mis-suq tal-ilsir. Għandek il-sir, tajjeb, u inti tilliberaħ. Teħilsu. Kif teħilsu? Billi tħallas prezz għalih. Nsejħu l-riskat. Il-riskat. Bin il-bnieda ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu bħala riskat għal ħafna nies. Ħallas il-prezz sħiħ u f'kolb. U importanti li nifhmu din. Il għaliex f'pajjiż bħal Malta illi il-Kattoliċiżmu Ruman huwa popolari, l-idea hi illi Kristu jifdik bin-nifs. Bin-nifs. Jiġifieri, ħatmur il-ġenna imbasta tibqa' tobdi,
imbasta tibqa' tipparteċipa fil-sakramenti, imbasta tgħix tajjeb, imbasta tibqa' sudditu tal-Papa ta' Ruma u dal-affarijiet kollha. Le, mhux bin-nifs. Ġesu ħallas il-prezz sħiħ darba l-dejjem. Ħafna żgħażagħ illum li kun qed jaħsbu għażwieġ imorru il-bank u jieħdu loan biex jixtru appartament ħalli jgħixu fih. U meta jiffirmaw il-karti qudiem in-notar jaħsbu li issa għandhom appartament tagħhom. Tagħhom, ma mhux tagħhom. Għaliex? Għaxek ma tibqax tħallas il-loan, x'jiġrilek? Jiżgombrawk il-barra. U il-bank jħodlok id-dar. Mela, mhux hekk, il-fidwa tagħna li qal għandna Kristu mhux hekk. Kristu daħħalna fid-dar tagħna. Għamilna ċittadini tas-salta ta' smawiet. Tagħna il-jett li nsejħu li talla bil-merti tiegħu biss. U l-merti tiegħu biss, is-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib huwa altru milli biżżejjed biex Alla jilqana. Is-salvazzjoni tagħna mhijiex dipendenti lanqas xejn, lanqas nitfa' fuq nafusna. Ġesu kien riġettat minn Alla tiegħi għalfejn abbandonajtni, kien riġettat minn Alla biex Alla jaċċetta lilna. Ġesu bata mhux għalih innifsu, ma kellux dnubiet xi batti Ġesu, kien perfett. Ma batix għalih innifsu, imma għalina. Mhux għal dnubietu imma għal dnubietna. U hemmhekk naraw allura l-idea ta' sostituzzjoni. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina. Minħabba fina illi miet fuq is-salib. Is-sostituzzjoni Ġesu ħa postna. Aħna kien ħaqna l-kastig, imma ħadu hu minn flokna. U allura kif saħħet din il-fidwa bil-pagament. X'kien il-pagament? Mhux fidda u deb, imma bid-dem prezzjuż tiegħu. Ħelisna u għamilna nies talla. Fi-stadju bħal dan jiena dejjem tiġi dik l-istorja u għaffru li ħan nirrepetija. Ta' dak it-tifel illi kien dilettant tal-carpentry u kien joqgħod jagħmel ħafna affarijiet, darba għamel din id-dajsa sabiħa, kien jaqta' l-injam u jixkatla u mbagħad żebaħ u mbagħad għamilha l-arblu u bil-qluħ. Għamilha spaga u kien ipoġġiha fix-xmara u kien jieħu pjaċir jara għaddejja mal-kurrent. Darba l-spaga nqatatlu. U tilifha d-dajsa, tilifha u ddispjaċih immensament. Wara xahar kien għaddej minn triq fir-raħal tiegħu u jittawal ġod il-vetrina u jgħid: dik id-dajsa tiegħi fl-armatura. U daħal qallu: Mister, għallu dik id-dajsa tiegħi, għallu le mhux tiegħek, għallu dik tiegħi. Tifa għallu kemm trid tagħha? Semmilu prezz u ħallsu. Tifa ħareġ lura fit-triq imbissem u l-dajsa qalilha: o dajsa, inti doppjament tiegħi. Tiegħi għax għamiltek jien. U tiegħi għax trajtek lura. U dik is-sitwazzjoni tagħna quddiem Alla. Dik is-sitwazzjoni Alla ħalaqna fuq xbija tiegħu, ħalaq il-bniedem tajjeb, għaref, qaddis. L-ispaga nqatat imma morna rriena. U Alla akkwistana lura. Alla akkwistana lura bil-prezz infinit ta' ibnu Ġesu. Kristu jaqla lilna l-fidili, lilna li nafdaw fih, mhux lil kulħadd. Il-dawk li jafdaw fih. Il-dawk li l-ħasa ta' ruħhom hija mwaħla, hija msamra fuq. Jaqlana mis-saħta tal-liġi miksura. Bdejna biex ngħidu dawk kollha li huma mill-opri tal-liġi jinsabu taħt saħta. Ma Kristu jneħħi is-saħta. Ineħħiha. Jiffranka jilna. Jelimina.
iġiba fix-xejn. Għaliex hemm miktub misħut kull minnu mdendel ma' siġra. L-apostli sikwit meta jirreferu għas-salib issa jħulu siġra. U vera, tsok wa siġra, bis-siġar. Imma jagħmlu hekk apposta biex ifakruna f'dan il-vers fid-Deuteronomju misħut kull minnu kun mdendel ma' siġra. U l-istess ħaġa wkoll bħal fid-Deuteronomju 27 għandna l-Lut. L-ewwel jippronunzjaw il-barkiet meta jobdu lill-Alla. Imma mbagħad is-saħtiet jekk huma jitilqu lill-Alla u jitwarbu minnu u hemm sensiela twila misħud tkun fil-belt, misħud tkun fir-raħal, misħud tkun fid-dar, fil-familja tiegħek, fuq xogħolok. U fl-aħħar jingħad misħud kull min ma jibqax ikompli, kull min ma jkomplix fil-ħwejjeġ kollha miktuba fil-ktieb tal-liġi. Ħarġa naqra. Misħud kull min ma jkomplix fil-ħwejjeġ kollha miktuba fil-ktieb tal-liġi. Aħna konna s-saħtjati, Kristu refa is-saħta fuq innifsu. Sentenza famuża tal-Apostlu Pawlu, il-dak li mara f'ebda dnub, Alla għamlu d-dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. U nutaw għal darbohra il-lingwaġġ aħrax. Alla għamlu d-dnub. Mhux għax Ġesu kien personalment midneb, imma x'refa fuqna d-dnubiet, refa fuq d-dnubiet tagħna. Bħalma kien qal Ġwan il-Battista, illi araw il-ħaruf tal-Alla danu li neħki d-dnub tad-dinja. Min hija d-dinja? Dawk kollha illi jirrikorru għandu, dawk kollha li jduru lejh u jarfu li huma fihom fushom misħutin ma' Kristu refa is-saħta tagħna. Misħut kull minnu imdendel ma' siġra. Appuntu Spurgeon darba qal li Kristu kien imdendel ma' l-għowda tas-salib. Spettaklu ta' miżerja biex isir għalina maħżen ta' ħniena. Maħżen ta' ħniena. U ftakart minna ma nafx il-għala, għana fin-noqogħdu aħna fil-qrib ġibjun mibnew l-Ingliżi u darba fetħuħa l-pubbliku jien qed tissaċċas u mort u xin tinżef dal-ġibjun inti tħossok nemlu. Tant huwa enormi illi dal-ġibjun litteralment ħajservini għall-ombru kollu kieku. Żgur u żjed. Ġesu huwa maħżen ta' ħniena. Il-ħniena ta' Alla taslinna biss permezz tiegħu. Din hija l-barka miksuba li Pawlu semmi fil-vers 14. Għalfejn sar saħta għalina? Sabiex f'Ġesu Kristu l-barka ta' Abraham tiġi għand il-ġentili sabiex nirċievu l-Ispirtu mwiet permezz tal-fidi. X'qal għandna Ġesu bil-passjoni tiegħu? X'qal għandna? L-ewwel nett il-barka ta' Abraham. X'kienet il-barka ta' Abraham? Tiftakru? Alla ġustifikah meta Abraham emmen għallu tram tal-kwiekab da sekk se jkun mislek. U Abraham ma kien xieħ u martu qatt ma kellha tfal u qassa ta' kollha tfal. Abraham emmen falla. U Alla għodlu il-fidi tiegħu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Alla ġustifikah. Hemmhekk Abraham esperjenza l-barka ta' Alla. Il-weda magħmula lill-Abraham issa hija imwettqa fi Kristu. Għaliex? Għax kemm il-darba Alla qallu lill-Abraham qallu f'nislek jitbier kull ġnus kollha. Minnu nislu? Ġesu Kristu. U Mallut ovvjament għax ħarġu minnu. Imma f'sens aktar profond kif sa naraw aktar quddiem, in-nisel ta' Abraham huwa Ġesu Kristu u fih huma mwettqin il-wedi kollha. L net il-ġustifikazzjoni li aħna Alla jodna bħala nies ġusti. Tant jodna nies ġusti illi appena tmut ruħek Alla jirċevija fil-ġenna. Għaliex? Għax inti imlibbes l-abjad, imlibbes bil-perfezzjoni ta' Kristu. Dik l-ewwel ħaġa. Il-weda ta' Abraham hija illi s-salvazzjoni kellha tasal għand il-ġnus. Ħares madwarkom. Kull pajjiż tad-dinja llum hemm xi nies ftit jew ħafna illi jemnu f'Ġesu u allura jesperjenzaw din is-salvazzjoni li Alla bagħat
għand il-ġnus kollha. Alla l-ħadha mir-rikonċiljazzjoni, rridu nilqawha dir-rikonċiljazzjoni, rridu nirċevuha, rridu naċċettawha. Alla ħadimha diġà storikament seħħet. Ir-rekordju hemmhekk qiegħed. U jiena rrid illi din ir-rikonċiljazzjoni nilqaha. U meta nagħmel hekk, l-Ispiritu Santu jissiġillani sabiex nirċievu l-Ispiritu mwiegħed permezz tal-fidi. L-Ispiritu Santu huwa modi bħala il-barka lil dawk kollha li jemmnu l-Evanġelju. Meta mal-mument li huma jemmnu l-Evanġelju, li huma iħadnu lil Kristu, l-Ispiritu isir residenti fihom, jissiġillhom, jagħmilhom eredi tal-weda bażika ħajja fl-Ispiritu Santu. Ħajjin fl-Ispiritu Santu. Adottati biex inkunu kapaċi ngħidu sinċerament Abba Missier. Pawlu jagħmilha ċara illi l-Ispiritu Santu nirċevuh mhux meta nibdew nitkellmu bl-ilsna. Jekk jogħġobkom. Nirċevuh appena dak il-mument li aħna nemnu l-Evanġelju. Efesin 1:13. Fi Kristu intom ukoll wara li smajtu l-kelma tal-verità, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom, mallu wkoll emmintu, smajtuha? Mallu wkoll emmintu. Kontu siġillati fih bl-Ispiritu Santu mwiegħed, li huwa l-kapparra tal-wirtan. Kapparra x'inhi? Kapparra hija inti ħad tixtri karozza u tagħti kapparra. Tagħti parti mill-pagament sħiħ u qed tintrabat illi ħatat il-pagament sħiħ u il-bejjieħ se jtik il-karozza. Dik hija l-kapparra. L-Ispiritu Santu huwa l-kapparra tal-wirt tagħna, il-wirt fis-sema illi huwa riservat għalina x'vera. Sal-fidwa sħiħa tal-possediment Alla. Qed intu nutaw il-salvazzjoni għal Kristu mhijiex dubjuża. Mhijiex jekk kieku m'hemmx hemm minn dan. Hija ċerta. Għaliex? Għax l-Ispiritu Santu huwa l-kapparra tal-wirtana sal-fidwa sħiħa tal-possediment Alla. Sal-fidwa sħiħa. Għat-tifħir tal-glorja tiegħu. F'din il-trattattivi tagħna l-bnedmin Malla m'hemmx glorja għalina. Il-glorja tiegħu. Is-seb, il-krettu, it-tifħir jihdu għax danu xogħlu. Ja salvazzjoni sigura u permanenti. Waħda mill-affarijiet illi tifridna mill-ħbiebna Kattoliċi Rumani hija propjament din. Aħna nafu il-Kristjan kapaċi ikun ċert, onestament ikun ċert, illi la darba Kristu salvaħ se jżommu salvaħ. Għax is-salvazzjoni ma tiddependix minni, ma tiddependi minnu. Salvazzjoni sigura u permanenti. Mela, biex niġbru ħsibijietna fil-qosor. Il-liġi timponi saħta. Tħares li l-liġi biex minn għalik is-salva bija. Okay? Kristu dik is-saħta refaħħa u elimina. U l-Kalvarju Kristu ħa it-tazza minn milja blada b'Alla. Kontrina. U xorobaw biex imbagħad seta' jimlija dik l-istess tazza bis-sliem, bil-maħfra u l-ħajja eterna propjament għalina. Bil-fidi nirċievu l-barkiet. Bil-fidi narġa' insostni bħalma jagħmel l-Apostolu kull darba. Il-ġust jgħix bil-fidi. Nirċievu l-Ispiritu Santu mwiegħed permezz tal-fidi. Rid nagħmel l-istess enfasi jiena. Mhux bil-fidi u s-sagramenti le. Mhux bil-fidi u r-ritwali. Mhux bil-fidi u sħubija tiegħek ma' xi knisja partikolari. Mhux bil-fidi u l-emil uman. U allura il-kwistjoni kollha hija din. Hija tafta fi Kristu. Aħna il-Maltin mindu konna ċkejknin nitalmu l-istejjer tal-Vanġelu, vera? Ġesu ma rridx takana, Ġesu mexa fuq l-ilma. Imma din il-ġrajja
ta' liben Alla illi żarna biex jiksibna lura lih innifsu. Din il-ġrajja għamilnija tagħna. Għamilnija tagħna, issa hija l-opportunità ħajtek. Issa illi meta tisma' messaġġ bħal dan, għax Pawlu hawnhekk qed ixandrilna l-Evanġelju, qed jgħidilna ma tistgħux issalvaw li konfuskom, ma dawru l-ħarsa ta' ruħkom lejn Kristu, illi refa' s-saħħa tagħna, illi bih aħna mberkin, illi bih irċivejna l-maħfra, illi bih irċivejna l-Ispiritu Santu u kull barka kwalunkwe fl-imkien ta' smawiet. Issa hija l-opportunità ta' ħajtek. Titlifiex. Qabli dan huwa l-appuntament illi f'ħajtek kollha Alla qed jagħtik din l-okkażjoni sabiħa biex tieħu azzjoni. Biex inti iddawwar il-ħarsa ta' ruħek mhux aktar lejk innifsek lejn il-Kalvarju. Hemmhekk hija s-salvazzjoni tagħna. Għalhekk l-ittra l-Ebrejt tgħidilna minħabba fek jeħtieġ iżjed bil-kotra nagħtu każ il-ħweġ mismuwejn. Ħafna nies jisimgħu priedka wara nofse jkunu nsewa. Għaż biss jafu x'laqathom. M'hemmx interess, hija sempliċement drawwa, hija l-konsuetudni tagħhom illi l-ħadd imorru l-Knisja, però m'hemmx ġibda, m'hemmx ħajra, m'hemmx l-attenzjoni tar-ruħ. L-awtur jgħidilna li rridu nagħtu każhom dal-ħwejjeġ mismuwejn li ma jmorrux jiżolqulna għax meta inti ma tagħtix każhom jiżolqulek. Titlifhom qas biss tinduna jkun tlifthom. Kif se naħarbu aħna jekk nittraskuraw salvazzjoni tal-kbira? Meta Alla penġilna lill-Ibnu Ġesu imsallab, infakkarkom x'qallhom Pawlu u Galatin stupidi min saħħarkom lilkom li quddiem għajnejkom Ġesu Kristu kien rappreżentat bħala msallab. Qed idawrilna l-ħarsa tagħna lejn Ibnu Ġesu, il-ħaruf provdut illi bih u bih biss naslu l-ġenna. Jekk titraskura dis-salvazzjoni illi Alla ħadem għalina il-bnedmin, bħalma qal l-Apostolu Pawlu dinja kelma vera u tagħmel aħħal kollox illi Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin. Inti tgħidli jew wieħed minnhom, ċertament kulħadd kollha kemm aħna midinbin. Issa hix partikolari għalik, ħaġa waħda ngħidlek. Emmel l-istorja, emmina. Għamilha tiegħek. Żomma bħala teżor tiegħek, bħala l-kumpass tiegħek, bħala l-ankra tiegħek għas-salvazzjoni eterna. Amen.